Apparti l-festa ta' Sant'Elena f'Birkirkara, din it-tmiem il-ġimgħa hija ddominata minn bosta festi marjani. Bislimiżi jiċċelebraw il-festa ta' Stella Maris, il-Pawlisti il-festa tal-Madonna tal-Urt u l-Munxarin ta' Xlendi bil-festa tal-Madonna tal-Karmnu. Il-festi ta' Santa Marija wkoll issuktaw f'din it-tmiem il-ġimgħa f'Ħaddingli u l-Imġar. Din tal-aħħar għandha tradizzjoni unika fil-festi Maltin li tmur lura għal Awwissu tal-1923 u sseħħ mat-tokki ta' nofsinhar ta' jum il-festa quddiem folla enormi. Wara t-talba tal-Angelus, il-kappellan tal-parroċċja tal-Imġar, Dun George Kembri, ta' bidu għall-irkan tradizzjonali biswit il-Knisja bejn żewġ gajjiet biex tintrefa l-vara titolari ta' Santa Marija fil-għaxija fil-purċissjoni. Bi 3,000 euro aktar mill-2018, is-somma milħuqa din is-sena kienet ta' 17,000 euro, offruta minn Wistin Vella u 11 reffi ieħor. 16,700. Il-kappellan tal-parroċċja f'indirizz qabel l-irkant qal li minkejja din hija l-unika tradizzjoni tax-xorta tagħha f'pajjiżna, din issir mill-imġarrin b'imħabba lejn l-opri tal-ħniena li twettaq il-parroċċja fost dawk l-aktar vulnerabbli. Apparti dan, is-somma milħuqa f'dan l-irkant tmur ukoll għall-aspetti oħra tal-ħidma pastorali bħal manutenzjoni tar-rotunda tal-Imġar kif ukoll biex jittaffew l-ispejjeż tal-festa. Il-poplu tal-Imġar kien naqas milli jifdi l-ispejjeż biex inġabet il-vara titolari ta' Santa Marija minn Marsilja fl-1922 u kien għalhekk li sar irkant simili għal tal-lum mir-reffija ta' dak iż-żmien biex jinfdew l-ispejjeż li kien baqa'.